F'Settembru 2025 in-negozji Fawdex komplew jirrapportaw kundizzjonijiet kummerċjali pożittivi u bekk ikkonfermaw ix-xejra pożittiva li diġà kienet ġiet reġistrata fil-bidu tas-sena. Dan qalitu l-Kamra tal-Kummerċ Awċija f'sondaġġ li juri kif fil-fatt bejn Marzu u Settembru 2025 38% tan-negozji Awċin indikaw titjib fl-attività tan-negozju tagħhom. Dan huwa żieda ta' 8% meta mqabbel mas-sentiment fost in-negozji Awċin f'Marzu ta' din is-sena. L-istess sondaġġ tal-Kamra tal-Kummerċ juri dak li l-istess Kamra sejjaħ suq tax-xogħol Awċi b'saħħtu. Fil-fatt dan is-sondaġġ juri kif fl-aħħar 6 xhur ftit aktar minn terz jew 34% tal-kumpanniji Fawdex qalu li jżidu l-ħaddiema. Fl-istess waqt nofs in-negozji qed jippjanaw li jżidu l-ħaddiema fis-6 xhur li ġejjin. L-aktar b'saħħitha f'termini ta' ħolqien ta' impjiegi hija l-manifattura hawnhekk 90% tal-postijiet tax-xogħol se jimpjegaw aktar nies. 65% tan-negozji Awċin qalu li jimpjegaw minn tal-inqas barrani wieħed. Minn dawn 35% jgħidu li sa kwart tal-ħaddiema tagħhom huma barranin, bil-maġġoranza jkunu ħaddiema Maltin jew Awċin. 10% jgħidu li l-ħaddiema barranin jiffurmaw sa 50% tal-ħaddiema li jimpjegaw fil-waqt li 20% jgħidu li aktar minn nofs il-ħaddiema huma barranin. L-akbar benefiċċju li semma għaliex qed jitħaddmu l-barranin kien il-fatt li dawn jagħmlu tajjeb għall-impjiegi li ma jkunx hemm Maltin biex jimlewhom. L-istess sondaġġ juri li fl-impjiegi bħal f'Malta l-akbar sfida tibqa' in-nuqqas ta' ħaddiema. Fl-istess waqt ħareġ li 63% tan-negozji qed jistennew li jagħmlu investiment fis-6 xhur li ġejjin, l-ogħla livell irreġistrat sa minn meta beda dan l-eżerċizzju fl-2023. Minnaħa l-oħra maġġoranza ta' 68% qed jistennew żieda fil-prezzijiet tal-prodotti u s-servizzi essenzjali fis-6 xhur li ġejjin. 32% jistennew li jollu l-prezzijiet. 4 minn kull 10 negozji u kumpaniji Awċin indikaw li l-pressjonijiet fuq l-ispejjeż kienu sfida. Dan huwa r-raba' stħarriġ dwar is-sentiment tan-negozji Fawdex u kun ippubblikat mill-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex u l-Kamra tal-Kummerċ Awċija.